Żewġ Serbi ta' 33 u 32 sena residenti Swieqi ingħataw il-ħelsin mill-arrest wara li tresqu l-qorti mixlija b'involviment f'argument ma' żewġ Ukreni fl-istess lokalità. L-argument seħħ matul il-lejl bejn is-Sibt u l-Ħadd li għadda. L-argument seħħ matul il-lejl bejn is-Sibt u l-Ħadd li għaddew ma' żewġ tirġiel li kellhom jittieħdu l-isptar Mater Dei għall-kura kawża tal-ġrieħ li sofrew fil-ġlieda. Fil-qorti l-imputati li jaħdmu bħala waiter u cleaner rispettivament wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrihom. Il-każ seħħ bi Swieqi residenza tal-imputati fejn il-pulizija marret minnu fih tassisti fuq il-post u arrestat lill-irġiel. Skont stqarrija tal-pulizija fl-argument intuża martell fil-waqt li mir-residenza ġew elevati diversi oġġetti. Id-difiża għamlet talba l-ħelsien mill-arrest li ma talba sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni. Min-naħa l-oħra d-difiża qalet li ż-żewġ akkużati kienu fir-residenza tagħhom meta ġew avviċinati mill-allegati vittmi. Dan fil-waqt li l-imputati kienu qalulhom biex ma jmorrux fir-residenza kif ippruvaw ukoll waqfu l-argument. Id-difiża semmet ukoll kif l-akkużati għandhom diversi ġrieħi ilhom jgħixu f'Malta l-żmien sostanzjali, għandhom kondotta nadifa kif ukoll ikkollaboraw mal-vittmi. Intqal ukoll li l-allegat vittmi qed jiġu investigati fuq affarijiet anġillari għal din il-ġlieda. Fost il-kondizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest il-vittmi jridu jidhru għal kull seduta kif ukoll ma jistgħux jitilqu mill-pajjiż. L-imputati ġew ordinati wkoll li jagħmlu depożitu ta' 2000 euro b'garanzija personali ta' 3000 euro. Gary Falzon li llum għandu 32 sena bejn Awwissu tal-2011 u April tal-2012 kellu sentenza ta' 6 xhur ħabs imnaqsa wara appell li jagħmel fil-qorti brabta ma' każ ta' traffikar tal-kannabis viċin l-iskola postsekondarja Giovanni Kurmi. Fid-9 ta' Mejju 2022 Gary Falzon kien instab ħati u kondannat 6 xhur ħabs effettivi flimkien ma' multa ta' 1000 euro. Instab li Falzon kellu l-vizzju ta' droga u li hu dipendenti fuqha. L-imħallef semet l-istqarrija ta' Falzon kif ukoll stqarrija oħra minn anċut li kien jiftiem ma' Falzon biex jitraffikaw il-kannabis anke fl-inħawi ta' Paċifil. Falzon aċċetta li għandu bżonn jaqta' l-vizzju ta' droga u jirriabilita ruħu u bekk is-sentenza ta' ħabs ġiet ikkonvertita l waħda sospiża għal sentejn iżda multa ta' 1000 euro imposta mill-ewwel qorti ġiet ikkonfermata.